Il-ġimgħa filgħodu tħabbret il-mewt taż-żagħżugħ Jerome Frendo. Għal Jerome il-ġlieda kontra l-kanċer bdiet meta kellu 16-il sena u baqgħet sejra 4 snin. L-ewwel li feċ kien tumur f'siequ ta' 16-il sena. Wara li jagħmel operazzjoni u minkejja r-riskju li jitlef siequ, Jerome kien reġa' beda jirkupra. Però aktar tard Jerome qabdu t-tieni kanċer, din id-darba f'daru. Iżda bl-għajnuna tal-familja, tal-mediċina u bid-determinazzjoni tiegħu, Jerome reġa' l-kupra minn dak il-kanċer. Iżda fl-aħħar xhur Jerome sofra kanċer ieħor li kien aggressiv u kmien il-ġimgħa filgħodu Jerome ħal aħħar nifs. Minkejja l-marda Jerome dejjem baqa' ottimist u xorta waħda baqa' jħares lejn il-futur. Karatteristika ta' Jerome kienet id-bissima. Din intervista li Net News għamel ma' Jerome fi frar tal-2016. Li taqta' qalbek mi xokxin, għal-bidu huwa feeling ikraħ enormi, kifet tara mewt, tara dbatija biss, però jien mill-esperjenza tiegħi ġifieri kemm fuq u kemm li rajt madwari, dil-marda tista' tkisser, però tista' wkoll iġġib ħafna affarijiet sbieħ, jekk tħalliha tibnik, joħorġu ħafna affarijiet sbieħ minnha. Fl-istess sena, Jerome kien il-protagonist fil-maratona ta' Puttinu, fejn kien għamel il-kick-off. Għal Jerome l-aħħar xhur saru aktar speċjali. Dan għaliex waqt li kien qed jgħin il-Puttinu biex jgħin pazjenti oħra u ltaqa' ma' tfajla Martina li wkoll kienet għaddiet minn kanċer li ħarġilha ftit jiem wara li omma mietet bil-kanċer. Ġimagħtejn ilu Martina u Jerome tellaw filmat mill-isptar waqt li kienet għaddejja l-maratona ta' Puttinu. Hekk kif tħabbret l-aħbar tal-mewt ta' Jerome, il-medja soċjali kienet invażata b'messaġġi ta' kondoljanzi minn persuni minn kull qasam tal-ħajja. Fost oħrajn, il-messaġġ ta' tfajla Martina li qaltlu li mħabba ta' bejnietna mu se jifridilna ħadd. Spikka wkoll il-kumment ta' hu Jerome, Jetro. Il-funeral ta' Jerome se jsir nhar il-ħadd li ġej, fit-3 ta' wara nofsinhar fil-Knisja ta' San Domingo Rabat. Kienet ix-xewqa ta' Jerome li ma jara lil ħadd liebes iswed. Huwa mitlub li minflok fjuri tingħata donazzjoni lill-Fondazzjoni Puttinu Cares.